jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Għatta żgħażagħ inaqdu ma' persuni li ilhom jagħtu l-kontribut tagħhom lill-Partit Laburista u l-koll indirizzaw l-għeluq tal-Konferenza Ġenerali il-ħadd filgħodu. Fost dawk li qasmu l-ħsibijiet tagħhom kien hemm l-atleta ta' Special Olympics Malta u kandidat Laburista Gilmore Borg li tkellem dwar l-importanza li wieħed ikun parteċipi fl-elezzjonijiet ta' Ġunju biex jagħmel differenza. Ejja nkunu aħna li nsaħħu dan it-tim. Ejja nkunu aħna li bħala tim wieħed inkomplu naħdmu għal komunitajiet aktar inklusivi. Ejja nkunu aħna flimkien mal-Prim Ministru tal-Poplu Malti, Robert Abela, u nkomplu nsaħħu Malta tagħna. Grazzi! Michela Vassallo li hija rappreżentanta tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ fil-Youth Advisory Forum faħret l-inizjattivi tal-Gvern Laburista li jħeġġu l-parteċipazzjoni żagħżugħa fil-politika fosthom il-Vot 16 u t-twaqqif tal-forum li tagħmel parti minnu hi. Ħanoħroġ nivvota għaliex ma rridx li ma nkunx rappreżentata kif xieraq ġewwa Brussell. Ħanivvota għaliex il-vot tiegħi u tagħkom huwa dritt fundamentali li jaqdi dmir ċiviku tagħna lkoll u jsaħħaħ il-prinċipji demokratiċi tagħna. Ħanivvota għaliex irrid li jiġu eletti kandidati li jżommu lil Malta bħala priorità. Għalhekk ħanivvota. Mara Ameli, om żagħżugħa li għadha qed tistudja u kandidata Laburista wkoll tefet ħarsitha fuq l-appuntament elettorali li ġejja. X'iridu? Iridu politika tal-passat jew politika tal-futur. Iridu politika tal-inċentiv jew politika tal-austerità. Lil min iridu li jmexxina l-qoddim. L-għażla hija ċara, Maltin u Għawċin flimkien ma' qogħdin biex nibqgħu nsaħħu l-Malta tagħna. L-ex-deputat Prim Ministru Louis Grech kien ukoll fost dawk l-indirizza din il-konferenza u nnota kif bħalissa l-Unjoni Ewropea għaddejja minn tibdil konsiderevoli. Il-paċi qed tiġi medda u ta' min ifakkar li waħda mill-akbar kisbiet tal-Unjoni u l-poplu tagħha japprezzaw kienet il-paċi fl-Ewropa f'dawn l-aħħar 70 sena. Dawn ix-xenarju għandhom raffikazzjonijiet kbar fil-ħajja ta' kuljum tal-Maltin u tal-Għawċin. Għalhekk f'Ġunju li ġej rridu nagħmlu l-aħjar għażla għal pajjiżna nażlu lill-Partit Laburista. Charles Manjon, ex-deputat mexxej tal-Partit Laburista, aċċenna kif il-vot fl-elezzjonijiet li ġejjin jissarraf ukoll vot ta' fiduċja fit-tmexxija tal-pajjiż u ta' ħarsa lejn il-kisbiet ta' Gvern Laburista tul is-snin. F'10 snin taf li il-familji Maltin minn negozju Maltin ħadu f'idejhom 800 miljun. Tgħidu kif ħadnihom. Frankajtihom bil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-fuel. 800 miljun. Is-soluzzjoni ta' ħaddieħor taf x'inhi ħalli s-suq imma taħarsu n-nies.